Is-sena 2015 rat titjib sostanzjali fil-qorti ċivili kemm fl-ammont ta' kawżi maqtwajn kif ukoll fi żmien li ddum biex tinqata' kawża. Id-dewmien sabiex tinqata' kawża niżel minn 777 ġurnata fl-2012 għal 668 jum fl-2015. Ir-rata ta' kawżi maqtwajn fil-qorti ċivili kien ta' 112%, 13% aktar mill-2012. Dan ifisser li nqataw kawżi aktar minn kemm daħlu u bekk qed jonqos l-ammont ta' kawżi pendenti li kien ilhom is-snin. Dan it-titjib ser ikun qed jiġi rifless ukoll fl-ekonomija tal-pajjiż kif jistqar il-Ministru għall-Ġustizzja Owen Bonnici. Ħajwassal fil-kamp ċivili u kummerċjali biex ikollna titjib anke fl-ekonomija ta' pajjiżna. Għaliex il-kawżi ċivili u kummerċjali jħallu impatt fuq il-likwidità tal-kumpaniji u tal-familji Maltin u Mawċin, u allura din hija aħbar tajba anke fejn jidħlu ir-ratings li jsiru minn istituzzjonijiet barranin li jagħmlu fuq pajjiżna minn żmien għal żmien. Fis-sena 2015 ittieħdu diversi miżuri sabiex jiġi reġistrat dan it-titjib fil-kamp tal-qorti ċivili fosthom l-ingaġġ ta' court attorneys sabiex jgħinu lill-imħalfin fix-xogħol tagħhom. Dawn il-miżuri jistgħu wkoll ma' żmien jiġu implementati fil-qrati kriminali. Fil-fatt fil-qrati kriminali ġie reġistrat titjib marġinali fil-qorti tal-maġistrati li weħida tieħu 95% tal-kawżi kollha kriminali. Il-Gvern se jkompli jaħdem biex anke f'dan is-settur ikun hemm titjib li jkun iktar qawwi u jkun robust bħal dak tal-qorti ċivili. Allura nkunu nistgħu nestendu dal-esperiment fil-kawżi fil-rati l-oħra illi forsi jeħtieġu daqsxejn iktar għajnuna. Importanti wkoll huwa kif tuża r-riżorsi. Mhux iżżid ir-riżorsi biss, imma kif tuża ir-riżorsi illi għandek u allura aħna din attenti ħafna biex naraw illi dawk il-qrati li għandhom bżonn ftit iktar għajnuna jkunu nistgħu norganizzaw ruħna aħjar. Waħda mir-raġunijiet għal l-qorti kriminali ma kellix titjib robust bħal dik ċivili hija l-irtirar ta' żewġ imħalfin li jpoġġu fil-qorti tal-appell inferjuri. Iżda issa li kollox jinsab f'postu, is-sena 2016 mistennija tkun waħda li tara titjib sostanzjali fil-qorti kriminali wkoll.